Min minna ma jaf x'inhu l-mart. Kulħadd suġġett għal-mart, imma mhux kulħadd jiffaċċa l-mart bl-istess mod. Issib min jaċċettah imma hemm min jitgħawweġ u jitkisser taħt il-pis kiefer tiegħu. Anzi, ħafna drabi mal-marit ibatu tal-familja u ta' madwaru. Barra l-mart fiżiku hemm mart ieħor li kapaċi jerrina. Hemm mart li mermer ir-relazzjonijiet ta' bejnietna, speċjalment dawk familjari, fil-komunità ekklesjali u fid-diversi oqsma tas-soċjetà. Hemm mart morali. Għalkemm nafu x'inhu tajjeb u x'inhu l-ħażin, ħafna drabi nsibu ruħna qegħdin nagħmlu dak li ma nixtiequx li nagħmlu. Hemm mart ta' natura spiritwali. Meta l-bniedem minkejja li jagħmel ħiltu biex jgħix ħajja onesta, iħossu sajjem minn Alla. Hemm il-ġerħat emozzjonali. Meta l-bniedem jintebaħ li qed jiġi skartat, tradut, umiljat, kalunjat, imqarraq u trattat inġustament. Dan il-mart jimlina b'ħafna dieqa, ningħalqu fina nfusna u ninqatgħu mill-oħrajn. Għar minn hekk huwa meta ħadd ieħor iwarrabna minħabba l-mart tagħna, flok ma nsibu l-ken nintebħu li hemm min jistħi jgħid li jiġi minna li aħna morda. Il-komunità nisranija mhix ħielsa mit-tentazzjoni li twarrab lil min jimrat. Forsi hemm min jaħseb li tul it-tliet xhur li kien fostna San Pawl qatt jagħmmet iqaddis u forsi wkoll jagħmel xi festa. Imma skont dak li San Luqa jikteb fl-Atti tal-Apostli, Pawlu ħaġa waħda prinċipali għamel bħala apostlu ta' Ġesu Kristu maħtura l-Evanġelju huwa fejjaq lil Missier Publiu. Wara dan il-fejqan in-nies ħarġet biħġara u resqulu l-morda tagħhom biex jeħlishom mill-mart. Dan għandu jagħmlilna l-qalb. Għax jekk naħbtu nitilfu kull tama minħabba l-pis tal-mart tagħna, illum nistgħu nersqu għand dak li fismu Pawlu fejja għand Ġesu Kristu. Dak li għadda mit-toroq tal-Palestina jgħallem u jfejja. Illum ukoll jgħaddi mit-toroq tagħna u lest li jfejjaqna minn kull xorta ta' mart. Nistgħu ngħidu li m'hemm l-ebda marda li ma tistax titfejja minn Ġesu. Ħaġa waħda meħtieġa li nqedu l-qagħda vera tagħna qudiemu konvinti li hu għandu kelma li tfejja il-ġerħat. Għalhekk nixtiequ li matul dan il-ġublew jidwu fidnejna l-kliem tal-Apostlu Ġakbu. Hemm xi ħadd marit fostkom? Ħalli jsejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja ħalli dawn jitolbu għalih u jidilkuh biż-żejt f'isem il-mulej. It-talba tal-fidi issalva lil marit. Din hija l-missjoni tas-saċerdot mhux li jikkundanna jew jiskomunika, imma li jpoġġi jdeh fuq il-marit u jitlob fuqu il-ħniena ta' Alla li tfejjaq. Għalhekk bħala l-isfijiet tagħkom nagħmlulkom appell biex jekk hemm xi ħadd fostna li hu marit fil-familja tagħna jew fil-komunità tagħna ngħinuh jersaq lejn il-preżenza ta' Kristu li kif isejjaħlu Sant'Ugustin huwa tabib tal-kuxjenzi. Fi kliem San George Preka fl-isptar ta' Kristu li fih diversi swali bħalma jadik tal-korla, tal-ajra, tal-mibeda, tax-xeħħa, tas-serq, tal-vendetta. It-tabib tas-sema jagħti l-kura li tkun taqbel għal-marda tar-ruħ biex il-bniedem jista' jfieq u jkollu l-paċi. Il-miġġa ta' Missierna San Pawl fostna tfakkarna wkoll fl-impenn li għandna biex inkomplu nieħdu ħsieb il-Knisja li waqaf. Ma' żmien il-viżjoni tagħna dwar kif għandha tkun din il-Knisja setat iċċajpret. Bl-azzjoni tiegħu Pawlu jurina li l-Knisja magħmula mill-morda dik li l-Papa Franġisku jsejħilha sptar fil-kamp tal-gwerra li tilqa' fiha l-feruti u minnhom midruba tant serjament li jkun impossibbli li jerġgħu jkunu sħaħ bħal qabel. Din hija Knisja miftuħa li nixtiequ naraw f'pajjiżna. Jekk nagħmlu mill-Knisja spazju riservat għan-nies spiritwalment b'saħħithom, inkunu qed niskoraġġixxu lil minnu ferut li jidħol u jpoġġi madwar l-artal.
Santu Wistini u id-dibna biex noqogħdu attenti għax min jaħseb li huwa spiritwalment b'saħħtu huwa marid u ma jfieqx għax ma jħoss il-bżonn li jersa' għand Kristu, mentri dawk li ammettu li huma morda jfittxu l-ken għand Ġesu li jfejjaqhom. Il-kittiba tal-Fariżej ta' żmien Ġesu kif raw jiekol mal-midinbin u mal-pubblikani qalu lid-dixxiplu tiegħu, dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-midinbin. Ġesu semagħhom u qalilhom, it-tabib ma jeħtieġux dawk li huma b'saħħithom iżda l-morda. Mhux il-ġusti ġej tinsejjaħ, iżda lill-midinbin. F'dan l-isptar fil-kamp tal-gwerra fejn diversi qegħdin jilagħbuha mal-mewt, m'għandniex noqogħdu nistaqsu kemm il-marid għandu pereżempju zokkoroli, għax dak li jeħtieġ il-marid f'dan il-mument huwa xi ħaġa aktar importanti li ngħinuh jitbiet mill-mewt. Imbagħad wara inkunu nistgħu ngħinuh jkura aspetti oħra ta' saħħtu. Dan iridu nfissru. Lil din il-Knisja sptar. L-aktar ħaġa essenzjali hija li l-bniedem tal-lum jintebaħ li Alla jeżisti u li dan Alla tant iħobb lid-dinja li tagħna lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih isalva. Ma nistgħux inwarbu lil minnu marid għax Alla jaf iżurna f'persuna dgħajfa. Is-sitwazzjonijiet ta' miżerja huma l-Alla okkażjoni ta' ħnina għax Alla għażel id-dgħajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija. Għażel il-mistmerra mid-dinja u n-nies li huma xejn biex iġib fix-xejn lil dawk li huma xi ħaġa. Għalhekk nagħmlu l-qalb lil dawk li jħossuhom dgħajfin, partikolarment dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli fil-ħajja ta' żwieġ u fil-ħajja tal-familja. Biex isibu posthom fil-Knisja, għax Alla jaf jinqeda bihom biex jgħallem lil min jaħseb li hu għaref fil-ħwejjeġ ta' Alla. Il-mediċina li ġejja minn Alla u li għandha qawwa li tfejjaqna mill-mard kollu tagħna tissejjaħ miżerikordja jew rikonċiljazzjoni. Għax kollox telaq minn Alla li ħabbibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu bla ma qatt iżomm il-kont ta' dnubietna. Anzi, kif naqraw fil-profeta Iżajija, u rafa' fuqu il-mard tagħna, tabba bin-niket tagħna. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Mezz sempliċi li minnu taslilna din il-qawwa li tfejja huwa s-sagrament tal-qrar. Meta permezz ta' dan is-sagrament il-bniedem iduq il-benna tal-ħnien ta' Kristu u jibda jintebaħ bil-kruwa ta' dnub u jibda jħoss l-indiema u jikkonverti. Fid-dawl tal-esperjenza li għandna bħala rajja tagħkom jidrilna li hemm bżonn inqiegħdu b'konvinzjoni fiċ-ċentru tal-pastorali tagħna is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni biex jagħtina li mmissu bidejna l-kobor tal-ħniena. Is-sagrament tal-qrar mhux maġija. F'ċerti sitwazzjonijiet dan is-sagrament huwa parti minn proċess ta' fejqan li jieħu żmien. Hemm feriti li jibqgħu inixxu anke wara li nkunu rċivejna l-maħfra. L-assoluzzjoni hija doża mill-mediċina divina li tajn fil-proċess ta' fejqan. Barra minn hekk hemm feriti li għalkemm ifiequ iħallu l-marka warajhom bħal fil-każ ta' meta għalkemm jindem il-bniedem ma jkunx jista' jsewwi l-ħsara li jkun għamel. Il-fatt li l-midneb minħabba ċerti ċirkustanzi ma jkunx jista' jreġġa' lura l-arloġġ ma jfissirx li ma jistax jirċievi l-maħfra. Il-ħina ta' Alla tant hija bla limitu li kapaċi tagħtina skandlu. Hemm min ma jifhimx kif Alla huwa dejjem lest biex iqassam din il-mediċina tal-ħaniena. Ma jista' jiġri li aħna tqal biex naħfru għax kif jgħallem Ġesu inħossuha iżjed faċli naraw it-tibna li hemm f'għajnħutna milli travu li hemm f'għajnejna. Huwa biss meta noddu ruħna mal-midinbin li naslu biex ikonna l-umiltà u l-kuraġġ biex naħfru. Dan l-erba' li għaddew tajna bidu għar-randan bħala tħejja għall-Għid il-kbir. Is-sagrament tal-qrar huwa rigal li Ġesu tagħna dakinhar stess li qam mill-imwiet.
Fil-fatt, nar lajt fil-għaxija, Ġesu ġie f'nofs l-apostli u għalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura. Dan il-ġublew tal-ħnina nitolbu lill-Alla bl-interċessjoni tal-Madonna saħħa tal-morda. Biex it-taħriġ qaddis ta' matul dan ir-randan inħalluh jidlek biż-żejt u jinfaxxa l-ġrieħi tagħna biex ma' Kristu rxoxt inkunu ħolqien ġdid. Natukom il-barka pastorali tagħna.